Il-maltempata Helios li ħakmet l-Gżejjer Maltin bejn l-4 filgħaxija u l-ġimgħa ħallit wara ħsarat madwar il-pajjiż. Dan wara li bibien is-sema nfetħu l-4 u baqgħu jolqtu lil pajjiżna saħansitra sas-sigħat bikrin tal-ġimgħa filgħodu. Dan flimkien anke ma riħ qawwi ħafna mill-lvant tal-Grik il-Lvant li fuqtit minnhom laħaq il-qawwa ta' Riefnu fl-inħawi fejn jaqbel l-iktar. Il-maltempata Helios bdiet tolqot il-Gżejjer Maltin tard l-4 filgħaxija, hekk kif depressjoni li kienet tinsab fuq l-Alġerija bdiet taqsam bejn il-Libja u timxi lejn iċ-ċentru tal-Mediterran. Fil-fatt l-Uffiċċju Meteoroloġiku innota kif il-jum tal-ħamis kien l-aktar wieħed li fih għamlet xita fl-istorja ta' pajjiżna. Tul il-jum għamlu aktar minn 140 millimetru ta' xita. Ir-rekord ta' qabel kien propju ta' kważi 124 millimetru u ġie stabbilit fit-19 ta' frar tal-1938. F'jum San Pawl il-ġurnata kienet ikkaratterizzata l-aktar minn riħ qawwi, fejn riħ minn nofsinhar ix-xlokk laqat b'qawwa lill-Gżejjer Maltin. Fil-fatt il-maltemp ħalla wkoll diversi ħsarat warajh. Fost oħrajn ċediet art fiż-żona ta' Bigi fuq in-naħa tal-Bajja tar-Rinella. Din iż-żona taqa' taħt ir-responsabilità ta' Heritage Malta. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit spjega li tim ta' esperti ġew imqabda biex jeżaminaw x'ġara u biex tiġi diskussa it-triq il-qudiem. Blata kbira tqaċtet ukoll mill-malirdum u spiċċat fuq struttura li tinsab f'Popeye Village fil-Mellieħa. Fortunatament ħadd ma kien involuti jew milqut f'dan l-inċident. Fejn tuffieħa wieħed mit-torrijiet tal-Askaris tas-seklu 17 kellu xi ħsarat wara li ċediet biċċa minnu. Il-Gozo Channel ħareġ avviż ukoll lis-servizz tal-vapur bejn Malta u Għawdex jaf jesperjenza xi dewmien u aktar minn hekk hemm possibilità li xi vjaġġi jkunu kkanċellati. Kawża tal-maltemp ħajt li jmiss mad-daħla tad-diċċ taċ-Ċittadella iġġarraf. Id-Direttorat tal-Kultura fih dan il-Ministeru għal Għawdex avża li fil-jiem li ġejjin dan id-diċċ se jkun magħluq għall-pubbliku. Intant matul il-jum tal-ġimgħa l-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni ħadu ħsieb sabiex isewwu l-ħsarat li saru u jneħħu l-ħmieġ li nġabar. B'ħidma koordinata mid-Direttur Ġenerali Ramon De Guara bdew ix-xogħol ta' tindif biex bekk il-lokalitajiet jerġgħu jiġu lura għan-normal. Il-kosta li qiegħda fuq in-naħa tal-Lvant tal-Grigal sofri danni kbar. Nibdew mill-Ladira, Xemxija, tajjeb, niżlin lejn il-Kosta, San Ġiljan, ta' Sliema, Marsa Skala, fejn ittalla ammont kbir ta' materjal illi anke minn kmieni dal-għodu stess bdejna nneħħu dan il-materjal kollu mit-toroq sabiex nerġgħu nġibu s-sitwazzjoni lura għan-normal u t-toroq jerġgħu jinfetħu għall-pubbliku sabiex ikun jistgħu jintużaw. Is-Sur De Guara appella biex wieħed jiddisponi mill-iskart b'mod responsabbli għax f'sitwazzjonijiet bħal tal-bieraħ skart mormi ħażin aħalli r-reperkussjonijiet. Intant kawża tal-maltemp numri ta' żoni u lokalitajiet f'Malta u Għawdex kellhom tuħ fil-provvista tad-dawl. Il-Korporazzjoni Ene Malta spjegat li l-tuħ ta' dawl huwa riżultat ta' ħsarat fl-interkonnektor bejn Malta u Sqallija. Il-tuħ seħħ f'nofsinhar neqsin 20 minuta. Sa nofsija wara dan il-qtuħ il-provvista tal-elettriku bdiet titreġġa lura lill-klijenti, tant li sassija ta' wara nofsinhar madwar 75% tal-klijenti kienu nataw lura is-servizz. Il-provvista rritornat lura għan-normal ftit ħin wara.